Żdiedu mal-lista iżjed atti ġudizzjarji li jistgħu jitressqu online. Dan hekk kif is-sistema ta' online filing tal-atti ġudizzjarji ser tkun qed titwessa biex jiżdiedu żewġ kategoriji ġodda fil-qorti ċivili, is-sezzjoni tal-familja u s-sezzjoni tal-ġurisdizzjoni volontarja. Il-kap eżekuttiv għas-servizzi tal-qorti Eunice Grek Fiorini spjegat kif il-ħlas marbut mal-att li jiġi sottomess jista' jsir online ukoll. Hija stqarret ukoll kif dawk l-atti li jiġu ppreżentati online waqt il-ħin li r-reġistru jkun magħluq jiġu proċessati l-għada. Grek Fiorini spjegat ukoll kif l-Aġenzija introduċiet ukoll applikazzjoni online oħra li tista' tintuża mill-pubbliku ġenerali. Din tista' tintuża fl-eventwalità li jinnota li r-reġistru elettorali ppubblikat ikun fih informazzjoni skorretta u għalhekk ikun jista' jippreżenta rikors biex jinstema' minn maġistrat biex ikun jista' jiġi korreġut ir-reġistru elettorali. Wieħed jista' jaċċessa dawn il-formuli online mis-sit elettroniku ecourts.gov.mt. Il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis stqar kif dawn l-emendi ser ikunu qed ikomplu fuq il-passi li diġà saru biex il-ġustizzja f'pajjiżna tkun aktar effiċjenti, effettiva u aċċessibbli. L-idea hi li issa nżidu l-awareness, il-kuxjenza li daw il-mezzi qegħdin hemm illi nagħmlu ukoll lin-nies li jużaw daw il-mezzi diġitali għalfejn għaliex jaqbel iċ-ċittadin u l-ġustizzja għandha mhux iċ-ċittadin iservi lill-ġustizzja però l-ġustizzja tkun għas-servizz ta' kull ċittadin Malti u Awġi.